Tiżgwit ieħor fil-Partit Nazzjonalista reġa kiċe fil-qasma kbira li hemm fil-Partit Nazzjonalista bejn il-fazzjoni Delija u l-fazzjoni Busuttil. Kien il-Kunsillier Nazzjonalista ta' Birkirkara Justin Xkembri ħoloq kwistjoni oħra fil-Partit Nazzjonalista u li tat l-opportunità lil bost esponenti tal-fazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil biex jattakkaw lil-kap Nazzjonalista Adrian Delija. Il-ġimgħa fuq Facebook x'Kembri kiteb li jaqbel mal-politika tal-Ministru Taljan Matteo Salvini li ma jeddejjaq xejn jattakka lil pajjiżna. L-esponenti tal-fazzjoni Busuttil ħadu x-xoqqa f'moxta biex irġu jiftħula fuq il-kap Nazzjonalista Adrian Delija. Dan għalfatt li x'Kembri huwa esponent qrib ħafna ta' Adrian Delija. Tant li fil-ġurnata li vvutaw dwar il-futur tiegħu fit-tmun tal-partit, Delija eżel propju lill-Kunsillier Nazzjonalista Justin X'Kembri biex jitla fuq il-palku jitkellem favorih u kontra dawk li ridu jtajruh mitmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fid-dawl ta' dan kollu l-fazzjoni Busuttil ħatfet l-okkażjoni u mal-ewwel kitbet kontra X'Kembri u attakkatu. Id-Deputat Nazzjonalista Karl Guder kellu klim ibes għal X'Kembri u sejjaħ dak li kiteb bħala ġen u ddissoċja ruħu mill-kumments ta' X'Kembri. Kitab ukoll id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenek Adami u tefa' ritratt ta' Missieru Eddie Fenek Adami u qal li dawn huma l-valuri li ħaddan. Kitab ukoll id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li attakka lil X'Kembri, iżdażel li ħassar il-messaġġ tiegħu. Min-naħa tiegħu il-kap Nazzjonalista Adrian Delija naqas milli jikkundanna dak li kiteb Justin X'Kembri li ġab l-għadab ta' bosta mill-fazzjoni Busuttil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.